Karta li prova jilab il-kandidata tmexxija tal-Partit Nazzjonalista Delija komplit tikxef il-qasma interna wara li waslitu għal kritika minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Delija ħareġ jattakka lil Malta Today għax skontu l-Gazzetta tal-Ħadd attakkat lil kap tal-Partit Nazzjonalista Busuttil meta rrapportat dwar negozju li kellhom flimkien Delija u ħaten Busuttil. Delija ħareġ stqarrija dwar din l-istorja u qal li jikkundanna attakk malizzjuż fuq il-familja ta' Busuttil. Qed inħeġġeġ lil daw kollha ta' rieda tajba biex jingħaqdu miegħi, kiteb Delija fl-istqarrija. Iżda wieġbu David Grishti, President tal-AZAD, u qallu li ma jistax jifhem fejn kien dan l-attakk li semma Delija. Where is the attack? I seem to have missed it, kiteb Grishti għal iktar minn darba. ċar daqsu jekk mhux iktar minnu kien David Kaza. Bħalissa qed nisimgħu wkoll dibattitu solidarjeta mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Busuttil li huwa tajjeb dan, però importanti li dejjem nuru solidarjeta mal-kap u li f'ebda mument mal-ewwel nattakkaw il-kap u mbagħad ngħidu issa nuru solidarjetà miegħu tajjeb. Jiena mallem il-kap tal-Partit Nazzjonalista jkun min ikun dejjem għandna nkunu leali. Bekk fil-waqt li mhuma jaqtaw xejn l-appelli għall-għaqda fih dan il-Partit Nazzjonalista, il-firdiet qed jiżdiedu u mhux jonqsu, fil-waqt li l-argumenti ta' xi wħud mill-kandidati mhux dejjem qed ikunu konsistenti. Fl-aħħar jiem il-kandidat Frank Portelli qal li Busuttil ma kellux jibqa' kap caretaker għax qed jaffeċ, fil-waqt li Delija qal li ma jaqbilx ma' Portelli u li d-deċiżjoni ta' Busuttil kienet tajba.